Inkomplu bit-talb tal-kwindiċina illum li wasalna fil-11 il-jum. Il-ħsieb ta' dan il-jum hija id-daħla tal-Verġni Marija fis-sema. Fakkarkom li dawn il-kotba tistgħu mbagħad anke takkwistawhom mill-ħanut tas-santwarju. Dan it-talb li ser ngħidu flimkien huwa talb kemm li aħna mdorrijin ngħiduh kif ukoll talb li jgħidu l-insara tal-Punent. Għaliex il-festa ta' Santa Marija hija l-unika festa li niċċelebraw iż-żewġ knejjes fl-istess jum, fl-istess ġurnata. U l-Papa Giovanni Paolo II kien jinsisti u jgħid jeħtieġ li l-Knisja tieħu n-nifs biż-żewġ pulmuni tagħha. Għalhekk jew inħossuna l-koll f'dan il-mument Marija qiegħda taqgħadna flimkien bħala insara taħt il-mant tagħha. Inqumu bil-wifqa u nagħtu bidu għal din it-talba. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi ta' Kristu l-Xox trebbieħ fuq il-mewt u d-dnub li tella fis-sema lill-Ommu u l-Verġni Marija tkun magħkom il-koll. Nitolbu. U Alla feddej ta' kulħadd għamilna denji li jinqimu u niċċelebraw bi spirtu safi u ġisem meħlus mid-dnub dan il-jum kbir ta' festa tal-Omm imbierka tiegħek flimkien mal-qtajiet tas-sema u mal-kori tal-qaddisin u tal-Apostli. Għat-talb tagħha żomna u eħlisna minn kull ħażen tal-ġisem u tar-ruħ. O Kristu mulej u Alla ta' dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. It-troparju jew aħjar antifona li jgħidu l-insara f'dan il-jum hija hekk. O Verġni, ibnek daħlek fil-qaddis tal-qaddisin bħal kandelabru jiddi bi fjamma qaddisa, ċensier tad-deb mimli bnar divin, bieqja tal-manna, il-bastun u t-twavel miktuba minn Alla bħala l-arka qaddisa u l-mejda tal-ħobs tal-ħajja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Jiena huwa l-ħobs tal-ħajja. Missirietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu l-ħobs li niżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jiena huwa l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem u l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Ma nafx indibaħtux li l-innu li għadna kemm rajna din l-antifona jiġu applikati diversi simboli tal-Antik Testament lil Verġni Marija. L-ewwel qabel kollox jgħidilha ibnek u Verġni, ibnek daħlek fil-qaddis tal-qaddisin. Il-qaddis tal-qaddisin kienet dik il-kamra fit-tempju fejn ħadd l-ebda bniedem ma jista' jidħol għajr is-saċerdot. Fejn f'din il-kamra kien ikun hemm l-arka tal-patt u li ġo din l-arka kienu jinżammu 3 ħwejjeġ. Tazza bil-manna li l-mulej kien temaħħom fid-deżert, it-twavel tal-liġi u l-bastun ta' Aron li bih Mosè kien fetaħ il-baħar u l-poplu għadda ħieles. Walhekk din l-antifona li l-Verġni Marija qiegħed jgħidilha int il-mulej daħlek fejn jammaru fl-amara tiegħu. Il-qaddis tal-qaddisin daħlek fil-glorja tas-sema. U għalhekk qed jisejħilha u jgħidilha inti qisek il-gandelabru li kien hemm jixel ħdejn l-arka li jdawwal dak il-post li jfakkar f'post qaddis. Inti tfakkarna fil-qdusija tagħna. Inti jiċċensier mimli bin-nar ħeġġeġ
li fuqu jinħaraq l-inċens u kif l-inċens jitla fil-oli, ekk ukoll inti terfa fil-oli it-talb tagħna biex jasal quddiem Alla. Inti l-bieqja, il-manna u t-twavel dawn it-tliet ħwejjeġ qaddisa li kienu jinżammu fl-arka. Inti fuq kollox il-mejda tal-ħobs tal-ħajja. Nixtieq ngħidilkom partikolar ċkejken li forsi aħna ma tantx nagħtu każ. Kollha kemm aħna niġu u ninvistaw u nidħlu ġewwa fil-kappella jew noqogħdu wara biex inqimu lil Madonna ta' Pino. Xi ħaġa sabiħa, però noqogħdu attenti. Waqt il-quddiesa, waqt kull quddiesa li tiġi ċċelebrata, il-Madonna ta' Pino ma tibqax fil-kappella. Tgħidu li fejn tmur. Tkun preżenti u ħajja ħdejn l-artal. Għalhekk aħna ngħidulkom waqt il-quddiesa titħlux tinvistaw il-Madonna għax il-Madonna bil-preżenza ħajja tagħha tkun qiegħda qrib l-artal. Infatti qabel ngħidu is-Sanctus is-saċerdot xejdilna u għalhekk flimkien mal-qaddisin u l-anġli tas-sema aħna ntennu l-innu tal-glorja. Qaddis, qaddis, qaddis. Aħna ntennewh minn hawnhekk għax għadna fuq din l-art, imma l-Verġni Marija u l-qaddisin u l-anġli mis-sema jingħaqdu magħna jisom qegħdin in-naħa l-oħra tal-artal jingħaqdu magħna biex infaħru lil Alla. Għalhekk ejjew nifhmuhom dawn l-affarijiet hekk sbieħ. Ejjew inħossu li l-Marija qiegħda taqgħadna anke dalgħodu f'kull quddiesa. Marija bħal dak iċ-ċensier l-inċens li terfa' l fuq it-talb tagħna biex jersaq quddiem Alla. Huma bil-wifqa u ngħidu flimkien dik il-ġegolatorja sabiħa fil-Kurinella li jimdorri jinnejdu. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Ngħidu tlieta Marija għalhekk fġieħi 3 ijiem li l-ġisem ta' Omna Marija dan fil-qabar. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm nitolbu. Aħna fidili tiegħek inxandruk om qaddisa ta' Alla u kif huwa id-dmir tagħna insebħuk u belt li ma tiċċaqlaqx, ħajt li ma tinfdux, ħarsien li ma jiġġarrafx u kien tar-ruħ tagħna. Ħarisna minn kull perjeklu lilna il-qaddejja tiegħek om qaddisa ta' Alla sabiex infaħruk bħala it-tama ta' ruħna. Amen. Qabel nagħtu bidu għal quddisa nixtieq nagħmlilkom xi avviżi importanti. L-ewwel qabel kollox ma ninsewx li dawn l-erbgħat ma jispiċċawx illum imma niġbruhom kollha fil-velja li jissir lejliet Santa Marija. Santa Marija li xija festa kbira tal-Knisja għandha il-vġili, jiġifieri il-lejl in-nisrani jibqa' mqajjem sa sbieħ tal-jum tal-festa biex jagħmel festa. Għalhekk dawn l-erbgħat sejrin nikkonkluduhom nagħlquhom propju fil-velja nhar il-ħadd li ġej li tibda fit-8 ta' filgħaxija fuq it-suntier. Ikun hemm il-postijiet għal kulħadd.
nħeġġukom biex tiġu u ġġibu oħrajn magħkom. Il-velja tibda fit-8 u tispiċċa fil-10 u tkun imxendra wkoll fuq il-mezzi soċjali għal benefiċċju tal-morda u anke xejk television. Imbagħad wara l-velja jibda lejl adorazzjoni fis-santwarju. U dan il-lejl jagħlaq billi jkun hawn qudiesa oħra f'nofs il-lejl. Imbagħad is-santwarju il-ħadd it-tnejn għaliex Santa Marija s-sena ġejja it-tnejn, il-velja tkun il-ħadd, irrid infakkarkom ukoll li il-ħadd ma jkunx hawn qudiesa tal-5 ta' filgħaxija. Il-qudiesa ta' filgħaxija tkun dik tal-velja ta' 8. Ġifieri jafżaw il-min is-soltu jiġi għall-qudiesa tal-5. Fakruh. Il-ħadd li ġej il-qudiesa ta' filgħaxija tkun dik tal-velja fit-8. Imbagħad nhar Santa Marija fil-5:30 ta' filgħodu jitlaq pellegrinaġġ fuq il-għolja ta' Ammar, fejn meta jaslu fuq il-għolja tiġi jiċċelebrata il-qudiesa fl-artal li hemm fuq l-arena. Il-quddies imbagħad fis-santwarju ikun bħal dak ta' nhar ta' Ħadd, ġifieri fis-6:15, fit-8:30, fl-10, fil-11:15 u fil-5 ta' filgħaxija. Nhar Santa Marija wkoll fil-5 ta' filgħaxija fid-dar ta' French tal-Arb tingħat it-talba tar-Rużarju. Nfakkarkom li dan huwa l-aħħar erba' u għalhekk minn nhar l-erba' li ġejja il-quddies fis-santwarju ikun bħal dak ta' matul il-ġimgħa. Ġifieri jkun hawn qudiesa fit-8:30 u qudiesa oħra fil-għaxija fis-6:30. Qed nagħmlu appell u stedina għal xi volontiera, għandna bżonn xi volontiera għada fil-għaxija fis-7 biex jenuna ħalli nagħmlu l-aħħar tindif tas-santwarju għal festa ta' Santa Marija. Ma ninsewx il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu huwa tluħ glorjuż fis-sema tal-Madonna. Walek min jista' jiġi jagħtina daqqatejt nilqgħuh bidejna miftuħa. Imbagħad ukoll għandna bżonn ta' xi persuni jekk jista' jiġi biex jenna impoġġu s-siġġijiet fuq it-suntier ħalli nħejju kollox għal velja is-sibt fil-għaxija fis-6:30. Dan qed nagħmluh biex dan ix-xogħol ma jsirx taħt il-qilla tax-xemx. Walek min jista' jiġi jagħtina daqqatejt nilqgħuh bil-qalb kollha. Is-sibt fis-6:30, il-ħamis fis-7 ta' filgħaxija. Inqumu bil-wifqa ħalli nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-quddies. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Sejjer nofri dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Roħ Ġino Tewma. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Lawrenz Djaknu u Martri, kif ukoll dan huwa l-aħħar erba' bitħejjija għas-solennità tal-festa tal-Assunta. Infakkar li peress li huwa l-aħħar erba' l-uni kien hemm ġabra tal-Ewro għal bries id-dar tal-irtir li qed tinbina propju f'dan is-santwarju inkunu ġenerużi. Is-suġġett tal-lum hija id-djakonija, is-servizz marbuta anki ma' San Lawrenz li kien djaknu jagħti servizz lil foqra ta' Ruma. Ejjew nitolbuha lill-Verġni Marija li hija kienet il-qaddejja mhux biss ta' Alla imma l-qaddejja wkoll tal-bnedmejn biex aħna wkoll nkunu qaddejja ta' xulxejn. Ħuti biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra il-mulej tan-nuqqasijiet tagħna. In tislim tagħna mulej ħnina.
Inti l-ħaruf tagħna tal-għid, Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej jiben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla jintħeġġiġ bimħabtek lil San Lawrenz, għaddej kbir u fidejl fil-Knisja tiegħek li kiseb il-glorja bil-martirju, għamel li nozzu dak li huwa ħabb u nimxu fuq it-talim li tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni jitra ta' San Pawlo Apostlu lil Korintin. Ħuti, jiena dan ngħid min jiżra ftit jaħsad ftit u min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidhirlu hu mir-rajħ, mhux fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla jħobb lil min jagħti bil-ferħ. Alla mbagħad għandu l-ħila ifawwarkom kull xorta ta' barka, hekk li dejjem u f'kollox ikolkom kull mu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub huwa qassam bil-kotra u tal-ilfqar, il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerrija u l-ħobs għall-ikel jagħtu ikattar iż-żerrija lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisa li tajbin ikun imbirek. Tajjeb il-bniedem li jħen u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-raqqa, għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel għal dejjem tibqa' it-tifkira tiegħu. Xemma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama tal-mulej. Qalbu qawwija ma għandux minn ix jibża sa ma jara mxejjen l-għadu tiegħu. Iqassam u jagħti lill-foqra għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu, rasu marfuwa bil-ġeħ. Inqumu bil-rifqa. Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam, imma jkollu d-dawl tal-ħajja jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Ġwan, glorja lilek. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu tassew ngħidilkom jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut tibqa' waħedha, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb il-ħajtu jitlifha, imma min jobgħod lil ħajtu f'did-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini u għandu jimxi warajja u fejn inkun jien hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi.
min jaqdi lili il-missier jagħtih ġieħ. Il-kelma tal-mulej. Kif semmejna f'dan l-aħħar erba, il-ħsieb huwa dwar is-sejħa li l-kol kemm aħna għandna li nkunu ta' qadi, nkunu ta' servizz għall-oħrajn. Tassew nkunu ħinja mhux meta naħsbu fina nfusna, meta aħna nkunu lesti bħal dik il-qamħa immutu biex nagħtu il-frott. Nagħtu ħajjitna lill-oħrajn, jista' jkun is-servizz tad-dar, jista' jkun is-servizz tagħna fuq ix-xogħol. Hemm ħafna mumenti għaliex għax aħna bnedmin limitati, u allura bnedmin li kontinwament għandna bżonn ta' xulxejn. U allura iva nistgħu nkunu kontinwament għajnuna, u għajnuna ma nifhmux il-flus, forsi l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħna. Għajnuna tista' tkun kelma, bħalma kelma kapaċi toqtol, kelma kapaċi tagħti l-ħajja. Il-persuna li forsi tkun f'diffikultà, tkun fi problema. Ngħinu lil xulxejn anke b'kelma, anke li niftakru li xulxejn inkunu nafu b'xi persuna, b'xi marejt li jkun waħdu, anke żjara qasira. Nistgħu nagħmlu minn ħajjitna ħajja ta' servizz. Il-Papa fakkarna f'din ir-realtà meta kien hawn fuq fis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu u għalilna intom teżor fil-Knisja. Teżor fil-Knisja u għall-Knisja. Biex tħarsuh tridu terġgħu lura għall-essenza tal-Kristjaneżmu. Hekk ukoll aħna biex nifhmu aħjar kemm huwa importanti li nkunu ta' servizz ta' djakonija, rridu mmawru lejn il-Knisja tal-bidu. Illum għandna stampa ħajja San Lawrenz Djaknu. Għaliex f'mument minnhom din il-Knisja li kienet għadha bdiet il-mixja tagħha sibu diffikultà. L-apostli kienu mitfuqa jevanġelizzaw il-kelma talla kif għamel talabhom is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, morru xandru mad-dinja kollha il-bxara tajba. Imma xi ħodt mill-insara ħassuhom traskurati, kienu jeħtieġu ċertu għajnuniet li ma kienux qegħdin jirċevuhom u daru fuq l-apostli li kien hemm il-bżonn. Daru fuq l-apostli jitolbuhom hemm bżonn li dan is-servizz l-attenzjoni għal fqejr il-batut ma jiġix traskurat. U allura hawnhekk San Pietru għaraf li din hija s-sejħa ta' Alla u għaraf il-bżonn. U kien dak il-mument li huma waqfu id-djakonat. Dak id-djakonat biex fil-waqt li huma jkunu jistgħu jiddedikaw ruhom għat-talb għax-xandir tal-kelma talla, id-djakni jkunu jistgħu jkomplu dak is-servizz hekk importanti ta' qadi. U allura jekk Papa Franġisku għalinna rrikorru lejn il-Knisja tal-bidu qed jgħidilna hekk ukoll għarfu li sa mill-bidu il-Knisja għarfet il-ħtieġa li ma titraskurax, ma tabbandunax il-bniedem fil-bżonn. Għall-imħabba ta' Alla mutur tal-ferħ tagħna li ġalna noħorġu u nimxu fit-toroq tad-dinja u għall-akkoljenza tal-proxmu li hija xhieda tagħna l-aktar sempliċi u sabiħa fid-dinja. Aħna nistgħu noqogħdu nagħmlu l-pritki kif qed nagħmel bħalissa m'għandix il-ħsieb li ntawwal. Imma l-iktar ħaġa hija l-eżempju li jkaxkar. Il-Papa San Pawlu VI meta għamel is-sinodu dwar l-evanġelizzazzjoni għal in-nies ma tridx tant predikaturi imma trid xhieda dawk li jagħtu xhieda. U aħna bix-xhieda tagħna meta nkunu ta' servizz għall-oħrajn inkunu qed nevanġelizzaw, qed inwasslu l-kelma tal-Alla għax qed nuru l-imħabba, qed nuru li aħna mhux li naħsbu fina nfusna imma li naħsbu fl-oħrajn. Jgħidilna għax il-ferħ tal-Knisja u li tevanġelizza. Araw li frażi bħal din li jirrepetija 7 darbiet fid-diskors li jagħmel ta' Pinu, jgħidilna li l-ferħ li tevanġelizza jiġifieri bix-xhieda tiegħek li tkun ta' servizz għall-oħrajn
huwa ta' ferħ u verament nissel ferħ fina, mhux meta naħsbu fina nfusna, imma meta naħsbu fl-oħrajn. Jien nixtieq nagħlaq billi nġibilkom qudiemkom żewġ kwadri mill-ħajja tal-Verġni Marija li turi li ma kienx biss għaddejja talla, imma x'kienet għaddejja talla, kienet għaddejja tal-bnedmin. Meta l-anġlu ħabbrilha biex li kellha ssir Alla u semet li Eliżabetta kienet tiġar 6 xhur tqila x'għamlet? Marret ħaffef tiġri jgħid il-Vanġelu lejn il-għoljiet biex tgħin il-qariba tagħha Santa Eliżabetta u damet magħha 3 xhur, dawk it-3 xhur meħtieġa biex tkun tista' Eliżabetta terġa' tiġi fuq saqajja wara li twellet lil Battista. Mument ieħor nagħlaq bih fit-tiex ta' Kana. Kieku jkollna dik il-ħarsa tal-Verġni Marija. Mhux importani, mhux bħal dik ta' Kajjejn, mena jiena assis taħija, imma li nkunu attenti b'dawk l-għajnejn tal-Verġni Marija, mhux biex nissindikaw, imma biex fejn naraw il-bżonn inkunu ta' għajnuna, nitolbu lill-Alla biex jagħti għajnuna. Kif għamlet il-Verġni Marija, daret fuq bina u Ġesu qaltlu ma għandhomx imbejt. Issa aħna xi minn daqqiet f'ċerti sitwazzjonijiet jiena u int ma tantx inkunu nistgħu nagħmlu, imma nistgħu il-kol kemm aħna nduru lejn il-Verġni Marija u ngħidulu ma għandhomx imbejt, ma għandhomx ferħ. U allura kun int li tagħtihom il-ferħ tiegħek, ikun infaħħar Ġesu Kristu. Illum li smajna leħen il-mulej jistedinna naħsdu teżori fis-sema, nitolbuh l-għajnuna tal-grazzja tiegħu biex qawwijin fil-fidi nagħmlu dak li jrid minna. Nitolbuh għal Knisja mqazza biex ma teda qatt li tfittex li tagħti l-għajnuna lil batut, lil dawk li huma imġarbejn, lil dawk li huma skartati u mwarbejn mis-soċjetà. Nitolbu biex l-awtoritajiet ċivili jarfu ir-responsabilità tagħhom li jgħinu lil dawk li huma fil-prekarjetà, lil dawk li jinsabu f'nofs ta' baħar jitqabdu biex ikunu jistgħu isibu iktar ħelsien u jsibu anki futura għal ħajjithom, biex dawn l-awtoritajiet ċivili jagħtu l-għajnuna possibbli li jista' joffri il-pajjiż tagħhom. Nitolbu bl-interċessjoni ta' San Lawrenzu fuq l-eżempju tal-Verġni Marija għamil li aħna l-kol kemm aħna inkunu ta' servizz għal ħutna il-bnedmin. Nitolbuk għal ħuna Ġino għall-erwieħ kollha tal-Burkatorju biex fil-ħnina kbira tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu namlulek talba partikolari għal ħutna l-morda, min jaf kemm hemm morda li f'dan il-mument li forsi qed jarawna jixtiequ ħafna u forsi toħroġ dem anki minn għajnejhom għax jixtiequ ikunu f'din id-dar tiegħek. Għati l-għajnuna tiegħek lil ħutna l-morda, lill-anzjani, lil dawk li jduru bihom. Nitolbuk ukoll għal paċi fid-dinja, b'mod partikolari għal paċi fl-Ukranja. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna lill-Verġni Marija. Ngħidula flimkien Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Our
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Inresqu quddiemek mulej l-offerti tagħna fil-ferħ tal-festa ta' San Lawrenz, fit-tjieba tiegħek ilqaħħom u għamel li jkunu għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfo qlubna il-fuq, niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għali San Lawrenz ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jexed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lil kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitorbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħajl kalċej reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mew tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek ġinu li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn did-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek, ekku kol fibnek u bħal ibnek jirixoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitorbuk, għatililna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' żewġa Ġuseppi, mal-Apostli, ma' San Lawrenz u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox
flimkien ma l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew bħala familja waħda ngħidu t-talba l-għallimna Ġesu Kristu għas salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li intrid fija, int li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-pan. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, danu li jgħadda jaħsel riġlejn l-Apostli, ħejn jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Dem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Ejjew infaħru lill-Alla li aħna rċivejnieh ġo fina u nroddulu ħajr tal-ħwejjeġ kbar li jagħmel magħna. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispiritu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għax is-Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. U wera il-qawwa ta' drija u xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Mela b'kull ġid ilminu bil-ġoħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Bħalma wiegħed il-missirijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu. Issa li tmajtna bid-don qaddis tiegħek fiċ-ċogontana nitolbuk mulej biex dawn il-misteri li aħna l-qaddejja tiegħek iċċelebrajna fil-festa ta' San Lawrenz ikatrulna l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla l-mulej li jista' kollox, il-missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.